Bejn is-26 ta' Marzu u 3 ta' April madwar l-Ewropa kienet iċċelebrata l-ġurnata ta' tnaqqis fil-konsum tal-melħ. It-tema l din is-sena kienet ir-relazzjoni bejn il-melħ u l-puplesija. Il-melħ esaġerat fl-ikel iwassal għal żieda ta' pressjoni għolja fid-demm li tista' twassal għal attakk ta' puplesija. F'diskors li għamel brabta ma' dan il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li 55% tal-piż żejjed huwa l-kawża ta' rata għolja ta' mart relatat mal-pressjoni għolja tad-demm. Joe Cassar tkellem ukoll dwar l-istrateġija tal-obeżità li nieda l-Ministeru din is-sena bl-isem ta' piż tajjeb tul il-ħajja. Iżda mistoqsi minn One News għalfejn il-Gvern naqqas b'60,000 euro l-ispiża tiegħu fuq l-istrateġija tal-obeżità, Joe Cassar baqa' jinsisti li l-Gvern żied il-budget tas-saħħa mis-sena li għaddiet u mhux naqsu. Jekk din mhux qiegħda tinstema' jiddispjaċini, għamilt press conference sa tajtkom in-numri kollha. Mistoqsi għal darb'oħra b'mod speċifiku dwar it-tnaqqis fl-ispiża l-istrateġija dwar l-obeżità, il-Ministru tas-Saħħa ma weġibx. Grazzi. Fl-Ewropa kollha n-nisa Maltin jiġu l-ewwel f'dik li hija ħxuna żejda, l-irġiel jiġu t-tieni u jeżistu rati għoljin anke fost iż-żgħażagħ ta' bejn il-11 u l-15-il sena. Aktar ma' persuna żżid fil-piż, aktar tista' togħla l-pressjoni li twassal għal mart ieħor. Riċerka turi li jekk il-konsum tal-melħ ta' persuna jitnaqqas bin-nofs, jitnaqqas kważi bi kwart iċ-ċans ta' attakk ta' puplesija. Għalhekk il-parir huwa li jittiekel ikel bnin u sustanzjuż. It-tikketta għandha tinqara dejjem l-aktar ta' ikel proċessat u ikel ieħor li jkun fih il-melħ moħbi bħal ġobon u ċereali, ħobs u gallettini. Il-kelma sodium fuq it-tikketti ma turix eżatt kemm il-prodott ikun fih melħ, iżda biex tkun taf l-ammont eżatt trid timmultiplikah b'2.5. Ikel li jinxtara lest minn barra ħafna drabi ikun fih ħafna melħ.